Naħseb illi dan huwa moment fejn qegħdin nuru illi wasal il-ħin li napprezzaw dak kollu li qed jagħmlu l-clubs. U fl-aħħar mill-aħħar permezz tal-ħidma tagħhom ukoll fis-snin li għaddew, l-ESA waslet fejn waslet illum bħala timijiet nazzjonali, bħala performances, bħala riżultati. U ovvjament, peress li għandna introjtu ġdid li ġej minħabba dawn is-suċċessi li rnexxina nilħu, ħassejna li rridu mhux nofqu daw il-flus imma ninvestuhom flimkien mal-clubs billi jinpoġġu billi qiegħda jkollna aġenda li hija identika għal xulxin. Illi l-benefiċċji li jistgħu jiġu minnhom ikunu sostenibbli u jkunu wkoll jistgħu jitgawdew miż-żewġ naħat. Ġifieri għalina illi il-players imorru barra biex jipprattikaw l-isport u jittrejnjaw u jilagħbu f'kampjonati barranin. U importanti ħafna xrajna l-improvement li jkun hemm fil-players meta jiġu lura wara ftit xhur li jkunu hemmhekk. Fl-istess waqt għamilna da development fund ukoll biex nimpruvjaw il-livelli tal-coaching u biex clubs ikunu jistgħu jixtru equipment li kollhom bżonn għal partiti li jitlabu fil-pitches tagħhom. Hija ħaġa globali li qegħdin naraw kif nistgħu flimkien nibqgħu ntejbu il-moviment tal-water polo.